Il-gvern ingħata ċertifikati ieħor ta' falliment din id-darba mill-espert ta' Manival għall-Kunsill tal-Ewropa għal mod kif mhux jindirizza l-ħasil tal-flus u lanqas jagħmel kwalunkwe forma ta' infurzar biex jeleb din l-isfida. F'Settembru li għadda l-gvern ingħata sena ċans biex ifittex soluzzjoni. Iżda aktar minn 6 xhur wara minħabba li ma tieħdet l-ebda azzjoni effettiva, pajjiżna qed jiffaċċja l-possibilità li jispiċċa fil-lista l-griża. Minkejja diversi rapporti dwar dawn in-nuqqasijiet, Manival għadha qed issib ostakli mill-gvern li mhux mistennija jkunu meluba faċilment għax setturi importanti bħal pulizija għad hemm bżonn bidla kbira mill-qiegħ li mhux mistennija titlesta sad-data maqbula bejn iż-żewġ naħat. Il-fatt li l-gvern jidher li mhux se jilħaq il-miri miftehma ma' Manival jista' jfisser daqqa ta' ħarta serja għall kompetittività tal-pajjiż. Dan kif la darba Malta tispiċċa fil-lista l-griża ikun ifisser monitoraġġ aktar estensiv fuq il-ġurisdizzjonijiet tagħna mill-Aġenzija Internazzjonali kontra l-ħasil tal-flus l-FATF li tikkontrolla l-listi. Fil-lista l-griża tal-FATF s'issa hemm 18 il-pajjiż fosthom l-Albanija u l-Bahamas. Fil-waqt li fil-lista s-sewda hemm biss 2 pajjiżi, l-Iran u l-Korea ta' fuq. Pajjiżi li jkunu f'dan l-istadju jiġu trattati bħala mhux fdati, tant li huma ta' teddida għas-sistema finanzjarja internazzjonali. Ftit li xejn hemm possibilità li l-Gvern Malti jkun kapaċi jsolvi dawn l-isfidi waħdu u għalhekk saru laqat ma' tmexxija tal-Ambaxxata Amerikana qabel ma ntalab jintervjeni il-Gvern Amerikan.